Gwerra miftuħa u firda bla preċedent fil-Partit Nazzjonalista. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista kkonfermaw li jeżistu aktar minn block vote wieħed għall-elezzjoni tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. It-tnejn One News vela block vote li qed idur fost il-kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista. Dan juri lista ta' ismijiet li qed jagħtu l-appoġġ tagħhom lil kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, bl-iskop li s-sibt li ġej jintażlu minnhom fl-Eżekuttiv tal-Partit, bit-tama li tal-inqas Delija jsaħħaħ il-pożizzjoni tiegħu fil-Partit. Iżda bħal m'għandhom block vote dawk li jappoġġjaw lil Adrian Delija, hekk ukoll dawk li ma jappoġġjawx u saħansitra jridu jkomplu jagħmlulu l-bsaten fir-roti. Id-deputat Kristi De Bono ukoll ikkonfermat li qed iduru dawn il-block votes. De Bono hija waħda mill-ftit deputati qrib Delija. Wara li sfat fil-mira ta' attakki, De Bono kienet kostretta twieġeb għall-akkużi li sarula. Ikkonfermat kif dawn il-block votes qed iduru fost il-kunsillieri u kien hawn li żvelat li fl-aħħar jiem kienet ċieda ta' diversi block votes oħra. Wieħed minnhom juri l-ismijiet tal-kandidati qrib Delija, fosthom dak ta' Kristi De Bono. Dan sabiex il-kunsilliera jażlu lilha bħala President tal-Kunsill Ġenerali u mhux lill-eks deputat Censu Galja li ħadem qatiħa l-Chris Sajt fl-elezzjoni għall-kap. Iżda De Bono qalet li ma kellix taqsam ma' dan il-block vote. Dawn l-aħħar manuvri komplew ikebsu l-firda fil-Partit Nazzjonalista. Bnies u esponenti li għandhom iruq twal fil-partit jitkellmu fil-miftuħ kontra tmexxija tal-kap Adrian Delija. Fil-kitba tagħhom huma ddikjaraw l-appoġġ lil Censu Galja. Fost dawn hemm l-eks Ministru Nazzjonalista Luis Galja. Skontu Galja huwa politiku Malti, integru u onest u li għandu track record ta' ħidma fil-gvern, fil-Parlament u fil-Partit. B'Censu Galja jwieġbu u jgħidlu grazzi ħabib. Kitab ukoll il-kandidat nazzjonalista Joseph Ellis li fil-kampanja tmexxija tal-istess partit qal li Adrian Delija kellu jirtira mit-tellieqa minħabba l-akkużi li għamlet kontri Ħdefni Karwana Galizja. Huwa wkoll awgura lil Galja u qalu llum iktar minn qatt qabel il-partit għandu bżonn nies ta' karattru u integru fit-tmun. Bitweġiba għal block vote mill-kamp ta' Delija, il-Viċi Sindku ta' San Ġiljan Albert Buttigieg kitab ittra miftuħa l-Kunsilliera Nazzjonalisti. Buttigieg qal li l-kunsilliera mhumiex bħan naċ ta' bendu u għandhom moħħ kapaċi jażlu fil-libertà mingħajr intħil.